Alla xar sena konsekuttiva jidher li Malta m'għawdex mhux se jkunu qed jaraw xita dan il-milied. Kif bosta jkunu teħejju ruħhom għal qudiesa ta' nofs il-lejl lejlet il-milied kif ukoll għall-ikliet tradizzjonali propju fil-jum ta' tmistenni tal-25 ta' Diċembru, kollox jindika li l-ħadd se tkun ġurnata mill-isbaħ. Net News tkellem mal-espert ta' temp f'inha l-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta Martina Gatt li spjegatilna li minkejja kollox ma jidhirx li se jkunu jumejn ikkaratterizzati mill-ksieħ. Nsellimlek, qabel xejn, lejlet il-milied x'qed jistenna l-poplu Maltewawġi? Mela bħala temperatura qed nistennew 19 grad l-ogħla u bħala temp ħajkun ftit imsaħħab. U ovvjament matul il-jum tal-milied ħajkun ksieħ għax ovvjament kulħadd joħroġ għall-lunches biex niftehmu. Għal-miliet ħajkun sabiħ ukoll qed nistennew temp pjuttost ċemxi bi ftit sħab u bħala temperatura l-ogħla hija ta' 20 grad. Martina Gatt spjegati li fil-jiem li se jkunu tiwasslu għal bidu tas-sena l-ġdida temp se jkun wieħed sabiħ bl-ogħla temperatura se tkun ta' 21 grad u l-inqas ta' 12 bir-rieħ jkun wieħed relattivament kalm. Aħna timbassru wkoll temp sabiħ pjuttost xemxi tista' tgħid jew ftit imsaħħab u t-temperaturi jvarjaw bejn 17 u 20 grad. Hija saħħet li meta mqabbel ma' snin preċedenti, x-xahar ta' Diċembru għal din is-sena u aktar sħun, dan jiġduh ukoll it-temperaturi li kellna fost oħrajn matul il-ġimgħa ta' qabel il-milied bit-temperatura medja għal Diċembru tkun dik ta' 17 grad. Meta tqabblu mal-snin ta' qabel jidher li hu daqsxejn aktar sħun milli konna qed nistennew. Infatti t-temperatura medja ta' Diċembru hija ta' 17 grad. U bħalissa qegħdin viċin l-20, jiġifieri hemm daqsxejn iktar temperatura ogħla. Intant fil-waqt li fil-qbija tal-kontinent Ewropew u fl-Istati Uniti fost oħrajn il-popli qed iħabtu wiċċhom ma' kesħal ma' bħala Malta jidher li temp se jibqa' relattivament sħun. Net News staqsa lil Martina Gatt x'inhi r-raġuni wara dan kollu bl-esperta tisħaq illi dan huwa frott il-fatt li aħna gżira. Malta hija gżira, ġifieri l-baħar jagħmel differenza kbira meta tqabbilha ma' kontinent bħal eżempju l-Ewropa ta' fuq. Għalhekk il-temperaturi qegħdin daqsxejn iktar għoljin. Għal-daqsant, għal kienet jaħsiblu biex jilbes il-kowtijiet ix-xalel u l-iskufi għal lejlet il-milied jista' jilbes daqsxejn aktar leġġer kif dawn il-jiem u mbassra li se jkunu aktar sħam mis-soltu. Il-milied u l-festi tajba lil kulħadd.